Karen Da Battista, Eliana Gomez Blanco, Laura Bruno, u Ivan Spiteri Lucas. U Leila, Leila, jista jkun, jista jkun. Ħajdilna naqra ta' kanzuna ta' sabiħa, Max Peter Lucas. Magia u Luzzjoni, Lorenzo u Christian. Mana wkoll se jkun lil James Aquilina. U lil Joseph Falzon għal naqra Fashion Time. Illum mhux se jkollna Singing Challenge imma se nħabbru 16 il-kantanti. Finalista għal The Entertainers Singing Challenge. Dan kollu l-lejla. Grazzi, Jasmine. Jien minn hawnhekk ħannaqsmu għal-limis għandna ħlor tal-istudio għax għandna naqra Maġija u Illużjoni ma' Christian. Bat SMS waqt il-program The Entertainers fuq 5061 4.